L-infermiri kollha fl-Istar Serbol boffa fil-Furjana mandom xi kuraw pazjenti bil coronavirus u qegħdin jirrapportaw għax-xogħol fl-Istar Mater Dei. Din waħda minn sensiela ta' direttivi li sejhu mill-MUMN u li daħlu fis-seħħ b'mod immedjat. Il-Union infurmat l membri tagħha sabiex ma jassistux pazjenti bil coronavirus u se jitolbu l-uffiċju li juħsib l, l infermiera sabiex jiġu trasferiti fuq żoħra meta s-sala tagħhom tiġi vakata fl Fkas waqt. F'każ li l-bis protettiv ma jkunx t l membri jekk ma jinbidilx staff minn żmien għal żmien u jekk ma jkunx provdu danger money, il-union tat l-istruzzjonijiet l membri tagħha sabiex jabbandonaw is-swali minħabba s-saħħa u sigurta tagħhom. Il-President tal-MUMN, Paul Patch, ħabbar dawn id-direttivi f'konferenza tal-aħbarijiet it fil filgħodu dan wara li l-infermina kollha mentaw kif id-Dipartiment tas-Saħħa mhux qed jipprovdilhom il bis protettiv minn fuq s'isfel kif huwa provdu fil-bqija tal-pajjiżi Ewropej fil u fiċ-Ċina ma' mat-taħriġ u t-tarif neċessarju ta' kif għandhom jeġixxu f'każ li jfeċċ f'ħoġorhom pazjent suspettat bil coronavirus l-infermiera ħassew kif il-gvern it-tradijom bil-mod kif ħareċi serraħ ras il-poplu li pajizna u preparat biex il għal din l-influenza. Meta l-veritaji li l-infermiera tħallew fil-ħama dwar kwalunke pjanta kontingenza jekkem f'kas li faqqakas. Il-gvern se jiprof di sempliciment ġagaga li l-infermiera li użaw ta' kol biex jitrattaw martin fettij fiħor u l ma kompletament Lemjon men għettejt li fil-Lombardija, għaxra fil-mija tal-infermira lipso dawn il ġagagi ġew infettati bil-virus li men ġin trasmessa fuq il-membri tal-familja. Pol il-menta, li l-infermira f'pajizu mu infermiera infermira tat-tieni klassi, għall-infermira fil-pijja tal-Europa u dan kollu juri l-arroganza tal-gvern fil-saga tal-coronavirus. Ek kif ħatma jirispondi għalla ma ġewx ordnati bizzejet il-bis protettif għall-infermira kolla u li dan laġir jaħtieġi investigat. Aħna kienu tolbu għat laqtajt. Nibat u ma jġux risposti l-għura. Nħorġu kważi twitti bata avvis industriali, jisru xej mu xej. Laqqas bis nistrajdilkom, illa għaw għahda li kena. Kienu tolbu għahna, unamlu għahna. Il-pija twiġibiet tal-jimis tana, fej, u għadna, il-ħaddim tagħna jrid dat tib tal bis Reputatament ġejna dejjem injorati. Fil-waqt li appellaw l prim Ministru sabiex jinvolvi ruħu fl-istrateġija tal-Coronavirus, hekk kif il-Juni nirriżultala li Robert Abela u l-unika Prim Ministru Ewropew li huwa esklus minn din l-istrateġija. Lem ju għammen appellat sabiex it minn zoni mill-quta severament bil koronavirus jitwaqfu ħesrem. Jivri jekk aħna nirreġistraw numru kbir ta' każijiet għax niġu bħal Lombardija, Għajd li aħna pajis mibni fuq il-turizmu li l-ekonomi tagħna bbazata fuq it turizmu ħafna jobs jiddependu mit-turiżmu. Sowa, eh, ja jintilfu. Netjużu għan format li tal fil-axija kella s-sella f f'Kastilja.